Għal 7 snin sħaħ bejn l-2014 u l-2021, il-kumpanija responsabbli mis-sit ta' kostruzzjoni fejn tilef ħajtu żagħżugħ Jean Paul Sofia f'Kordin kienet responsabbli wkoll minn xi xogħlijiet imwettqa fuq binijiet tal-gvern f'dak li għandu x'jaqsam xogħol ta' manutenzjoni u anke strutturali. Il-Gazzetta Malta Today żvelat li l-kumpanija White Frost Co. Limited li sida huwa Matthew Xcambri, kużat fost oħrajn bil-qtil involontarju ta' Jean Paul Sofia u b'falsifikazzjoni ta' firem, ingħatat żewġ tenders lura fl-2018 sabiex wettaq xogħlijiet ta' manutenzjoni fil-housing estate tal-Gvern f'Taġorni. Wieħed mit-tenders kien ilaħħaq il fuq minn 197,000 euro, illi wara kien sansitra ġie rivedut u suċċessivament miżjud għal aktar minn 221,000 euro. Il-kumpanija ta' Matthew Xcambri kienet ukoll imqabda biex tuħsib il-faċċata ta' binja msieraħ fl-imtarfa fost oħrajn. Fil-waqt li nataw tender ieħor mill-Gvern sabiex ixgħalqu xi strutturi perikolużi, tender li sewwa aktar minn 83,000 euro. Fil-waqt li ġie żvelat ukoll li kważi kull sena mill-2015 sal-2021 il-kumpanija White Frost ingħatat framework agreement għal xogħlijiet ta' manutenzjoni tal-Gvern madwar Malta Għawdex. L-inkjesta maġisterjali li tmexxiet mill-Maġistrat Marcin Farrugia ikkonkludiet li l-kollass tal-binja li fiha tilef ħajtu Jean Paul Sofia kienet riżultat ta' nuqqasijiet kbar fl-istruttura u xogħol magħmul ħażin. Għal-stant tali konklużjoni ċertament li qajmet diversi suspetti fuq ix-xogħol preċedenti li l-kumpanija ta' Xcambri kienet twettaq. Fid-diviża tagħhom l-Awtorità ta' Djar spjegat ma' Malta Today illi fl-2022 u l-2023 il-kumpanija White Frost Co. Limited ma nataw ebda tender. Iżda l-verità hi li traċedja ta' Kordin mhux l-ewwel inċident illi wassal lil Xcambri l-qorti kif lura fl-2021 wanstab ħati li naqas milli garantixxi s-sigurtà u s-saħħa f'sit ta' kostruzzjoni f'Ħall Qormi kif minn spezzjoni mwettqa mill-OHSA instab li xi galleriji ma kellhomx ir-railings mitluba bil-liġi b'Xcambri jeħel 1,500 euro multa. Fil-waqt illi fl-2022 Xcambri kien akkużat illi qabad żewġ irġiel barranin biex iħebbu għall-eks kunjatu tiegħu f'Taslima biex Xcambri joħroġ fuq bejl għal dawn l-akkużi.